Luna ja storja ta' mħabba. Mħabba? Evalija, Luna ja storja ta' intriċċju u traġedji. Ara, nafx qed ngħidilkom. Luna huwa rakkont ta' tfajla li twildet ġo familja mimlija valuri. Valuri? Aha. Mela l-valuri xi darba jistgħu waslu lil xi ħadd jgħaddi minn dak li għaddiet minnu Luna. Ma tridx tgħid li Pina u Gugliermo Gulino li huma l-ġenituri ta' Luna ma wrawx rispett kbir u enormi lejn il-familja u lejn kunjomhom le? Figlio di puttana grossi altro! Jekk titkomparti mit il-familja, titi komporta jekk ta' Gulino u tpoġġi l-interessi tal-familja Gulino qabel kollox. Imma l-familja magħmula min-nies. Ma se nxpoġġew l-orgoglju li l-familja u li jkun jomhom qabel l-interessi ta' Luna u Vincenzo. Mike, jekk il-ġenituri tiegħek jieħdu lek sikulurek, allura dik mhux imħabba? Ma naqbilx hemm. Issa nxpoġġu l-unuru reputazzjoni tal-familja qabel l-interessi dwar wliedek stess. Dik xi mħabbi, dik supervja. Imma għamlu li jagħmlu biex jipproteġulhom u jgħaddulhom l-imperu li kienu bnew. Le, għamlu li jagħmlu għax iħobbu l-poter. Sa fejna fien inti saqajk mal-art. Min jaf kemm hemm bħalu da ċurkett. Għajdilhom li għajnejna fuqhom. Salut! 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 Li kuku Gugliermo ma kienx iħobb il-poter, kieku xi darba kien sa jorna li tfalti jos. Aw iqaf, qed nisfela ħafna, iqaf. Ma nafx kif ktibna dawn l-episodju kollha aħna, jiġifieri fejn kien għax ma naqblu fuq xejn ma jkien hawn. Naqas fuq di minn naqbel miegħek, għax fil-verità naħseb li tnejħ għandna xi ftit tar-raġun. Ejja. Għax l-imħabba jkun noqqas taħ għandha ħafna forom. U rakkonta Luna u rakkont mibli intriċċi u mħabba. Minkejja traġedji li ħolqulhom il-ġenituri tagħhom stess. Mela, segu Luna fuq Tokis ma' GoTV. Mbagħad wara jgħidulna minn għandu raġun.